Skont sħarriġ tal-Airline Ratings, il-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta immarkat livell fqir f'dak li għandu x'jaqsam mal-prodott li toffri lil passiġġieri u t-turisti tagħha. Fil-fatt l-Air Malta ġabet 3 stilel minn 7 li fisser anqas mill-livell medju. F'dak li għandu x'jaqsam ma' sigurtà, l-Air Malta tinsab fl-istess livell ma' kumpaniji oħrajn. Il-kumpanija Antas ġiet klassifikata bħala l-aktar linja tal-ajru sigura. B'kollox airlineratings.com analizzat 409 kumpaniji. Is-servizz tal-Air Malta fl-aħħar xhur ħada ta' ħarta meta beda jkun reġistrat dewmien fit-titjiriet tal-linja nazzjonali tal-ajru. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm ammont kbir ta' nies li kienu affettwati b'dan id-dewmien. Fattur li jidher li qed iħalli effett ħażin fuq l-iskeda tal-Air Malta u żieda fin-numru tar-rotot minkejja li n-numru ta' ajruplani baqa' kważi l-istess. U l-fatt li l-ekwipaġġ qed jitpoġġa f'sitwazzjoni ta' pressjoni kif qed ikollu jipprova jlaħħaq ma' aktar xogħol milli suppost. Il-linja tal-ajru Antas l-aktar linja tal-ajru sigura u f'kemm ilha taħdem għal dawn l-aħħar 60 sena ma kienx irreġistrata fatalità waħda. Iżda mhux biss għax hemm ukoll Hawaiian u anke Finnair li għandhom rekord perfett. Lanqas linja tal-ajru li toffri sigurtà hi Air Koryo, il-linja nazzjonali tal-Korea ta' fuq. Blue Wing Airways, bbażata fis-Suriname, Trigana, il-linja nazzjonali tal-Indonezja u 4 linji tal-ajru minn Nepal, Buddha Air, Nepal Airline, Tara Air u Yeti Airlines.